Il-kannabis, il-kokaina u l-eroina, l-aktar sustanzi li jsir abbuż minnhom fil-gżejjer tagħna. Dan ħareġ minn rapport dwar is-sitwazzjoni ta' droga f'Malta matul is-sena 2020, fejn fortunatament jidher li l-użu ta' droga naqas meta tikkumpara mal-aħħar snin. Madankollu dan jista' jkun dovut għall-effett tal-pandemija. NetNews kellem mal-manager fih dan il-Unit Nazzjonali li janalizza l-abbuż ta' drogi u l-alkoħol, Manuel Ġellel, fejn kellimna dwar is-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna. F'dan l-aħħar snin l-użu tal-kokaina jidher li qed jiżdied u dan huwa rifless fil-fatt li iktar persuni li jużaw din is-sustanza qegħdin jirreferu għal servizzi li għandna ġol pajjiż. Din hija trend li għaddejja sa numru ta' snin u jidher li qed kompli. Il-kannabis għadha l-iktar droga użata u maqbuda f'Malta fost il-popolazzjoni adulta ta' bejn 18 u l-65 sena u hi l-unika droga magħrufa li tiġi prodotta fil-pajjiż. Il-programma għal persuni li għadhom feta żgħira jintlaħqu aħjar u b'dak il-mod nipprevjenu milli jkollna persuni li 20-30 sena wara jkunu għadhom fis-servizzi, ġifieri dik xi ħaġa li jien forsi għalġej mill-passat anke fis-servizzi jien xi ħaġa li tinteressa ħafna. Interessanti l-fatt li huma l-irġiel l-iktar li jagħmlu użu mill-iktar tliet drogi popolari f'pajjiżna. b'86% ta' dawk li jagħmlu użu mill-kannabis huma rġiel. Ir-rapport dwar l-abbuż ta' droga juri li persuni fl-età ta' bejn 30 u l-40 sena huma l-iktar li jabbużaw mid-droga.